Wara li l-ġimgħa li għaddiet ħabbret riforma fil-qorti ta' droga bosta tobba u esperti kif ukoll il-Partit Nazzjonalista għajmu tħassib dwar dan it-tibdil li se jinċentiva it-traffikar. Dan hekk kif ir-riforma se twassal biex il-qorti tkun aktar ħanina ma' min qabad b'500 pillola ecstasy, 200 gramma eroina, 200 gramma kokaina jew 9 kilogramma kannabis. Wara diversi mistoqsijiet mill-ġurnalisti, il-Ministru Jonathan Attard issa spiċċa jammetti li persuna li tinqabad daqshekk droga huwa ovvja li mhuwiex għall-użu personali tiegħu. Stqarrija li titfa' dawn fuq il-kultura ta' traffikar li se tinċentiva din il-liġi l-ġdida. Traffikar jew possess aggravat, qed nitkellmu fuq 500 li ovvja li mhumiex għall-użu personali. Il-Ministru tal-Ġustizzja fl-ebda mument ma qalinna ma min għamel konsultazzjoni sabiex dawn in-numri jiżdiedu, iżda Jonathan Attard tefa' l-pis kompletament fuq il-qrati. Intant fi stqarrija l-Partit Nazzjonalista saħaq li ma jridx li traffikanti ta' droga jibdew jeħilsuha ħafif, dan apparti li oġġezzjona lil veri vittmi ta' droga u traffikanti jitpoġġew fl-istess keffa u jitqiesu bl-istess mod fajnejn il-liġi. Hawnhekk il-Partit Nazzjonalista aċċenna għal fatt li min jinqabab dawn l-ammonti kbar ta' droga għandu jitqies bħala traffikant u mhux vittma. Dan għaliex huwa naċċettabbli li pajjiżna jkollu gvern li jiddeċiedi li jċedi l-armi quddiem il-gwerra kontra traffikanti. Għaldaqstant il-Partit Nazzjonalista u kommess li jaħdem bla qiegħda sabiex iċ-ċittadini nkunu mħarsa mill-effetti gravi ta' traffikar ta' droga.